Il-raid li għamlu tlieta l-Pulizija Belġjana u Ġermaniża fuq il-kwartieri tal-Partit Popolari Ewropew fi Brussell, brabta ma' allegat t-tixħim li involvi konsulent li kien qrib il-kap tal-Partit Manfred Weber, et iżżid it-tensjoni fiħdan dan il-Partit Ewropew. Bil-uffiċini tal-Partit Popolari Ewropew il huwa u affiljat il-Partit Nazzjonalista Malti, il-pulizija ġabru kompjuters u dokumenti relatati ma' inkjesta li qed fil-Ġermanja dwar allegata korruzzjoni għat il-kampanja l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew fl-2019. Il-portal internazjonali tal-aħbarijiet jur aktiv ikwota l-sors fil-Partit Popolari Ewropew, illi għalli Mario Fokt, il-politiku demokristjan ġermanis li kien ħassib l-aspett online tal-kampanja elettorali ta' Manfred Weber u li jissa qed investigat kien lazla personali ta' Weber n-nifsu. Il-sors għalli xejn ma seta' jsir minna' ma' japprova' Fokt għat il-kampanja elettorali. Komplejt li Fokt għandu kol raptit personali ma' Udo Zolajs, li huwa l-kap tat taqsima tal-istrateġija tal-Partit Popolari Ewropew, u li huwa wkoll li t-il-leminija ta' Manfred Weber. Manfred Weber huwa sostenitur kbir tal-Partit Nazjonalista, u ħatar l-eks-kap Simon Buzutil pala segretarju tal-Grupp tal-Partit Popolari Ewropew fil-Parlament Ewropew. Emmeku ma jahdmu jitfit fit ma' deputati Ewropej tal-Partit Nazjonalista Roberta Metzola u David Kaza, fostom biex ma' kull-okkazjoni jattakkaw l-Malta u jibinġu għaf dawlik kraħ. Skont li u l-aktiv ir rejt tal biraħ komplaziet ma' l-frustrazjoni diġa kbira li jem fiħdan il-Partit Popolari Ewropew dwar Viber u lazliet li għet jamel dwar bmin id-dawwar lilu n-nifsu.